Alex Borch sar il-5 kap nazzjonalista fi żmien 12 sena. Dan hekk kif l-elezzjoni tas-Sibt Borch għeleb l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija b'distakk relattivament insinifikanti dak ta' 44 vot. Dan wara lejl twil li fi ħarġet diżorganizzazzjoni mill-Partit Nazzjonalista waqt li partitarji nazzjonalisti kienu ostili ma' ġurnalist u kamra person ta' One News barra id-Dar Ċentrali. Kien ħabta s-7 tas-Sibt filgħaxija meta ingħalqet il-votazzjoni biex jintażel kap ieħor nazzjonalista. Hawnhekk ħareġ kif ma' 3000 tesserat għażlu jibqgħu id-dar u ma vvutawx l-elezzjoni bejn Alex Borch u Adrian Delija. Dan filwaqt li Borch ma ġabx il-maġġoranza ta' 50% u vot tat-tesserati kollha li kienu eligibbli sabiex jivvutaw. Dan hekk kif ivvutaw kważi 43% tat-tesserati għal Alex Borch. Stqarrija mill-Partit Nazzjonalista qalet li għal din l-elezzjoni ivvutaw 86% tat-tesserati eligibbli. Dan hekk kif ivvutaw 17,862 tesserat minn total ta' 20,795. Wara bdew jaslu il-kaxxi bil-voti fid-Dar Ċentrali. Hawnhekk waqt il-programm speċjali fuq l-Istazzjon 1 bl-isem ta' analiżi politika ġie żvelat kif exit poll mit-tim ta' Borch wera li hu kiseb maġġoranza fuq Adrian Delija. F'dan il-ħin il-bibien tad-Dar Ċentrali ingħalqu u settu jitlu biss nies awtorizzati mit-tmexxija nazzjonalista u l-partitarji nazzjonalisti bdew isegwu l-andament minn barra. Ftit qabel il-11 tas-Sibt filgħaxija inqalet kommozzjoni fuq barra tad-Dar Ċentrali bejn partitarji taż-żewġ kontestanti f'din l-elezzjoni. Dan filwaqt li wħud sfugaw mal-ġurnalisti u kru ta' One News. F'mument minnhom waqt li l-kamra person ta' One News Alex Borch beda jagħmel xogħlu u jiffilmja dan ġie aggredit u mfixkel minn persuna mhux identifikata. Fl-istess ħin, il-ġurnalist ta' One News Nolan Camilleri ġie aggredit minn partitarju nazzjonalista ieħor. Dan meta partitarju ieħor spiċċa ħataflu il-mobile minn idejh waqt li kien qed jirrapporta il-kommozzjoni li kienet għaddejja bejn żewġ fazzjonijiet u ramijulu il-bot minnhom. Dan bil-konsekwenza li l-mobile ġratlu ukoll il-ħsara. Dwar dan l-inċident barra id-Dar Ċentrali, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM permezz ta' stqarrija tard mal-lejl ikkundanna mingħajr riservi l-inġiba vjolenti u intimidanti minn partitarji nazzjonalisti fil-konfront tal-ġurnalisti ta' One News li kienu qed jaqdu dmirijietom. F'din l-istqarrija mill-IGM intqal li kwalunkwe imġiba li tiskoraġġixxi jew timpedixxi ġurnalist milli jwettaq dmirijietu mingħajr biża' ikun dannabbli f'demokrazija. Fit-tmiem din l-istqarrija, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin tenna mal-Partit Nazzjonalista li jiżgura li l-ġurnalisti jirċievu l-akbar protezzjoni possibbli fl-attivitajiet tiegħu. Fuq ġewwa tad-Dar Ċentrali kompla l-att tal-voti. Dan filwaqt li beda joħroġ lid-distak bejn żewġ kontestanti kien ta' ftit mijiet, iżda imbagħad One News vela li d-distak u ta' madwar 50 vot. Imbagħad ftit wara Borch mar fuq il-midja soċjali fejn ringrazzja lil partitarji tiegħu għall-appoġġ f'dak li mal-IG interpretat bħala rebħa fuq ir-rivali tiegħu Adrian Delija. Hawnhekk partitarji ta' Alex Borch bdew jiċċelebraw waqt li l-partitarji tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija telqu minn fuq il-post. Fl-istess ħin li ta' Borch bdew jiċċelebraw fid-Dar Ċentrali bdew jingħaddu minn ġdid il-voti. Dan filwaqt li d-Direttur Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Nathaniel Attard qal lil One News li l-partit iħabbar ir-riżultat meta ikun uffiċjali. One News hawnhekk kien infurmat lill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista tat il-parir li ma jinħareġ l-ebda riżultat. Il-bib tad-Dar Ċentrali baqa' magħluq b'numru ta' partitarji nazzjonalisti miż-żewġ fazzjonijiet tal-Alex Borch u Adrian Delija beda jonqos b'mod sinifikanti. Dan hekk kif il-koll diżullużi li l-att tal-voti ma ntemx wara sija twal. Dan anke b'dawk diġà urtati li tmexxija tal-partit għalqitilhom il-bib fiċċhom u sakrithom barra għal dan il-ħin twil fejn anke kien hemm min ilmenta dwar in-nuqqas ta' informazzjoni uffiċjali. Oħrajn bdew jgħidulna li partikolarment il-proċess tal-att tal-voti u xejn inqas minn diżastruż. Dan apparti l-Amministrazzjoni Nazzjonalista iddeċidiet li titfi saħansitra il-ħoss li kienet jitwassal lil partitarji fuq barra li min-naħa tagħhom kellhom jirrikorru għal mobiles personali tagħhom biex isegwu x-xandira fuq il-midja nazzjonalista. Dan anke kal maġġoranza l-ħin instemet mużika kibja u baqgħet fuq l-istess stampa.
8 sigħat wara li nagħlqet il-votazzjoni għal kap nazzjonalista, iċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Mario Kallus għal mal-Midja Nazzjonalista li għad m'hemmx riżultat uffiċjali, iżda wieħed preliminari għax l-ewwel irid jistenna ir-reazzjonijiet ta' Elix Borg u Adrian Delija. Skont il-ftehim li għandna u skont ir-regolamenti se ngħaddu r-riżultat proviżorju lill-kandidati għandhom perjodu ta' żmien qasir u skont kif il-kandidati jinfurmawna aħna nagħmlu l-pass li jmiss. Jiena ma nistax ngħid li kwart oħra nofsi oħra se nippubblika riżultat uffiċjali. Jiena biex nippubblika riżultat uffiċjali nkun irrid nistenna r-reaction tal-kandidati. L-istennija komplet u ħadd ma kien jaf x'qed jiġri fid-Dar Ċentrali anke saħansittra ma kien hemm l-ebda konferma jekk il-kap li jmiss hux se jkun magħruf il-ħadd kmieni filgħodu jew le. Imbagħad għal ħabta l-4 ta' filgħodu Kallus tkellem mill-ġdid mal-Midja Nazzjonalista fejn ħabbar ir-riżultat uffiċjali. Hawnhekk ħareġ li Elix Borg rebaħ lil Adrian Delija b'marġini relattivament insinifikanti ta' 0.22% jew 44 vot biss. Dan hekk kif 9 sigħat wara li beda l-att tal-voti ħareġ kif Elix Borg kiseb 8,905 voti jew 50.1% waqt li Delija kellu 8,861 vot jew 49.88%. Apparti jekk tħabbar ukoll li hemm 96 vot li ġie ddikjarat bħala invalidu. B'dan ifisser li 6 minn 10 tat-tesserati ma vvotawx biex Borg isir kap nazzjonalista. Fost dawk li feraħ lil Borg hemm l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, dan fil-waqt l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ikkonċeda it-telfa il-ħadd filgħodu. Tant fi stqarrija l-Partit Laburista awgura lil Elix Borg li nħatar bħala kap ieħor nazzjonalista. Ġie nnutat li wara 3 xhur ta' preparamenti din l-elezzjoni kienet milquta minn Donald Trump biex jitħabbar ir-riżultat qatt tal-voti li kellu isir darba darbtej u ġlied bej in-nies taż-żewġ kontestanti li spiċċa f'attakk fuq il-ġurnalisti barra id-Dar Ċentrali. Sitwazzjoni surreali deskritta minn osservaturi ewlenin bħala farsa totali. Il-Partit Laburista qal riżultat ta' din l-elezzjoni iħalli l-Partit Nazzjonalista f'kaos maqsum eżattament minn nofs. Intqal ukoll li Borg huwa kap li m'għandu pożizzjoni fuq xejn u li aktar ħsiebu biex jinogħġob ma' kulħadd. It-tmexxija ta' partit fl-oppożizzjoni tmur lilin mill-kampanji ta' Facebook. L-istqarrija tal-Partit Laburista temmet tgħid kif Borg huwa estensjoni ta' Bernard Gregg m'għandux kontroll fuq id-deputati estremisti huwa garanzija ta' aktar instabilità fih dan il-Partit Nazzjonalista.